L-attakki jihraxu u issa il-proċess elettorali għall-għażla ta' kap tal-Partit Nazzjonalista jinsab f'Dellikraħ. Dan wara li fuq il-profil tiegħu ta' Facebook il-kandidat tal-kap nazzjonalista Frank Portelli saħaq li l-elezzjoni għall-kap hija imbabsa. Portelli lmenta li l-Kummissjoni Elettorali mhux se tħalli l-kandidati jkollhom it-timbru tagħhom fuq il-polza tal-vot tal-Kunsilliera. Pronta kienet it-tweġiba tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista li ħarġet tikkundanna lil Frank Portelli. Fil-fatt fi stqarrija xotta ta' żewġ sentenzi, il-Kummissjoni Elettorali għall-elezzjoni ta' kap nazzjonalista kienet imġela tiċħad din l-aħħar akkuża. Intant ġimgħa qabel elezzjoni għal kap, aktar attivisti tal-Partit Nazzjonalista naqdu mas-sentiment li wara Frank Portelli u Adrian Delija. Tal-aħħar jgħid li hemm id iebsa fl-istrutturi għoljin li ma tridux isir kap. Rodrik Caruana, membru tal-Kumitat Sezzjonali ta' Raħan Ġdid, ilmenta fuq Facebook li ma tħallix jivvota fl-ewwel round tal-elezzjoni wara żball li sar. Caruana saħaq li bħala membru tal-Kumitat Sezzjonali huwa għandu dritt tal-vot iżda l-kap tal-Kummissjoni Elettorali Joe Borch għallu ċaru tont li huma jafu jażlu l-aħjar żewġ kandidati u jekk irid jivvota ma' tesserati fit-tieni round. Viżibilment imweġġa mill-partit tiegħu stess, Caruana saħaq li bħalu hemm oħrajn għaliex għall-Partit Nazzjonalista in-nies huma sempliċement numri. U jiena mhux każ uniku ġo Malta taħbih. Għaw daqshekk hekk wara dawn hekk li dawn in-nies dawn iswabhom ma' nies isuhom bħala nies għax li isuna bħala numru. Il-Partit Nazzjonalista jqis attivisti tiegħu bħala numru. B'referenza għall-attakk ewlieni mill-blogger nazzjonalista Daphne Caruana Galizia, l-attivist tal-Partit Nazzjonalista sostna li fit-tellieqa suppost bejn erba' ħbieb saru attakki ħorox fuq uħud mill-kandidati. Rajna attakki fuq kandidati tagħna minn nies tagħna stess. Tal-mistħija din. Tal-mistħija. Hekk tridu iġibuh il-partit fuq saqajh billi tkomplu tuħ il-gambetti. Caruana jgħid ukoll li l-klikka li ħonqot lill-Partit Nazzjonalista waslet biex il-partit telef ruħu bħal fil-każ tal-Invoices Folots tad-DB. X'wedhom il-klikka lid-DB? X'wedhom? Biħħejna ruħna aħna dak li għamel il-Partit Nazzjonalista bih ruħu. Għax imweġġhom ma jiflaħx jara iżjed attakki bla rażan fil-Partit Nazzjonalista, l-attivist mir Raħan Ġdid kellu dan il-messaġġ għall-klikka nazzjonalista. U minn hawn qed ngħidilha għall-klikka game over.